L-Istati Uniti għandha tħassib serju fil-Gvern Malti wara pjanijiet ta' kollaborazzjoni mal-kumpanija Ċiniża Huawei f'pajjiżna. F'istorja f'The Sunday Times of Malta ntqal li aġenziji fl-Istati Uniti ġabu numru ta' informazzjoni tul is-snin li jindikaw li din il-kumpanija tpoġġi teddida s-sigurtà u din l-istess kumpanija għamlet laqat ma' numru ta' uffiċjali għolja mill-Gvern Malti biex ikun hemm taħdid ta' informazzjoni. Dan żgur iqajjem tħassib. L-Amerikani qalu li flaqat li saru riċentament ma' Maltin oħra huma urew din l-informazzjoni fuq il-kumpanija Huawei l-awtoritajiet Maltin biex jifhmu aħjar ma' xiex qegħdin jitħattu. Malta għandha ftehim biex din l-istess kumpanija tkun tista' twettaq xi testijiet fil-Gżejjer Maltin għal 5G. Madankollu, din l-istess kumpanija Ċiniża taħt il-ħarsien ta' numru ta' gvernijiet minn madwar id-dinja wara biżgħat li din qed tuża t-teknoloġija tagħha għal spjunaġġ. Infatti fl-aħħar ġimgħat Huawei kienet imħarka fl-Istati Uniti wara li kisret is-sanzjonijiet fuq l-Iran. Kelliema qalu li l-Istati Uniti taf ma taħsebix darbtej li tieħu azzjonijiet diplomatiċi jew miżuri oħra fil-konfront ta' Malta jekk se tkompli tikkolabora mal-Huawei. Kemm minħabba l-mara ta' Konrad Mizzi li l-Huawei daħlet f'dan il-kuntratt ma' Malta biex tkun tista' tesplora t-teknoloġija tagħha f'pajjiżna. Sorsi qalu li l-Gvern naqas milli jagħti aktar informazzjoni u dettalji fuq il-kollaborazzjoni li hemm bejn il-Gvern Malti u din l-entità.